Minart abbandonata b'medda ta' 190 metru kwadru, ġnien il-Hibiscus f'San Ġwan ġie trasformat bħala l-ewwel pocket garden grazzi għal Parks Malta. Dan tħabbar mill-Ministru għall-Ambjent, l-Enerġija u l-Intrapriża Mirjam Dalli waqt l-inawgurazzjoni ta' dan il-ġnien li se jservi ta' eżempju għal parks u ġonna oħra li se jiġu riġenerati fix-xhur u snin li ġejjin. Ġnien il-Hibiscus issa għandu bankijiet, siġar, vaska u varjetà ta' ħwawar aromatiċi li jkomplu jsebħu dan l-ispazju miftuħ. Għal dan il-ġnien intażlu pjanti apposta li huma ideali għal klima Maltija peress li jikbru u jinżammu faċilment f'temperaturi li mdorrin bihom. Dan il-ġnien ikopri wkoll sistema ta' tisqija minn ħażna tal-ilma tax-xita li se tkun qed issaqqi l-pjanti b'mod awtomatiku bl-ammont li jkun meħtieġ mingħajr ħella ta' ilma. Lan ta' dawn il-proġetti huma li jagħtu nifs li residenti li jgħixu f'żoni urbani madwar Malta fejn żoni dilapitati qed jiġu trasformati fi spazji miftuħa u għalhekk ir-residenti ma jkollhomx għalfejn joħorġu l barra mill-lokalità tagħhom biex igawdu n-natura. Min-naħa tiegħu id-Direttur Ġenerali ta' Parks Malta Adrian Attard qal li bħalissa dejjem diversi kollaborazzjonijiet ma' kunsilli lokali biex Parks Malta tkompli timplementa l-viżjoni ta' dan il-Gvern għal aktar spazji miftuħa. Intant is-Sindku ta' San Ġwan Trevor Fenek tenna s-sodisfazzjon tiegħu li issa dan il-ġnien pubbliku jista' jitgawda mir-residenti fil-lokalità. Il-Ministru Mirjam Dalli spjegat kif il-proġett ta' San Ġwan u eżempju kif Parks Malta se tkun qed timplementa spazji miftuħa fil-komunità ibbażat fuq il-tiġijiet u x-xewqat tal-kunsilli lokali u l-komunità. Il-ħsieb tagħna huwa li jkollna dawn iż-żoni żgħar li bħalma kien f'dan il-każ sa ftit ta' xhur ilu kien post letteralment abbandonat fejn in-nies kienu qegħdin jitfgħu l-iskart. U minflok naqilbuh f'żona fejn il-residenti ta' dik il-lokalità jistgħu jmorru jgawdu l-ħin liberu tagħhom.